Dokument b'ton differenti minn dak tas-soltu inħareġ waqt is-Sinodu tal-Isqifijiet dwar il-familja li qed jiltaqa' fil-Vatikan. Dan id-dokument dwar il-familja jiddiskuti wkoll l-omosessualità u fost l-oħrajn jgħid li dawn il-persuni għandhom x'joffru lill-komunità Kristjana. Intqal li kull bniedem għandu d-dinjità tiegħu u l-omosessualità ma tneħħix id-dritt għal dan ir-rispett. Intqal ukoll li żwieġ ta' persuni omosessuali mhuwiex possibilità imma relazzjonijiet omosessuali għandhom ikunu rispettati. Fl-istess waqt tal-koppji eterosessuali għaddejjin diskussjonijiet dwar iż-żwieġ biċ-ċivil u l-koabitazzjoni. Qed jintqal li dawn għandhom ikunu aċċettati bilan li jwasslu lill-koppji biex eventwalment jikkommettu ruħhom għal żwieġ bil-Knisja. Dan id-dokument huwa biss sintesi ta' dak li ntqal f'ġimgħa tas-Sinodu għaldaqstanza issa għadha ma ttieħdet ebda deċiżjoni. Imma bla dubju it-ton li ntuża huwa wieħed li jnissel tagħmit ġodda għal riformi fit-tagħlim tal-Knisja li dwar ċerti aspetti ħafna jarawh bħala antikwat. Fil-fatt jinsisti li l-Knisja għandha jkollha l-bibien tagħha miftuħa tħares lejn il-persuna b'mod sħiħ u taċċetta r-realtajiet kultant diffiċli li fihom jgħixu ċertu persuni sabiex bekk tkun ta' għajnuna għalihom skont il-pjan tal-ħallieq.